Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel tefeddaw fuq is-sitwazzjoni diffiċli hemm bħalissa fl-isptar Mater Dei fejn qed jerġgħu jispikkaw xeni ta' pazjenti fil-kurituri u żoni sħaħ mimlija bi stretchers. Dan hekk kif l-isptar mhux ilaħħaq mad-domanda u maż-żieda straordinarja fil-popolazzjoni. Fi stqarrija dettaljata l-MUMN spjegati li ħafna pazjenti qed jispiċċaw jingħataw kura fil-kurituri minħabba nuqqasijiet kbar min-naħa tal-Ministeru tas-Saħħa. Bit-tort jintefa' fuq il-fatt li l-Gvern naqas milli implementa proġetti maġġuri fis-saħħa. Apparti minn hekk l-MUMN żvelat ukoll li l-Gvern spiċċa għalaq dak li ssejjaħ Early Pregnancy Unit bir-raġuni tkun li din is-sala speċifika spiċċat tintuża minn pazjenti oħrajn minħabba li l-Gvern baqa' ma investix fl-isptarijiet tagħna. L-Early Pregnancy Unit kienet waqfet apposta sabiex tagħti privatezza lil nisa li jkunu esperjenzaw korriment jew ommijiet illi jkollhom ħlas qabel iż-żmien biex issa dawn in-nisa qed jinżammu ma' ommijiet oħrajn illi jkunu għadhom kif weldu. Fl-istess qarrija ntqal ukoll li ż-żona imsejħa Theatre Recovery Area kif ukoll l-endoskopi spiċċaw mimlija każijiet mediċi. Dan fi kliem l-MUMN ifisser li qed nispiċċaw nilagħbu mas-saħħa u s-sigurtà tal-pazjenti li jkollhom bżonn servizz mill-isptar kaġun ta' management ħażin illi ġej minn fuq nett u li minnu qed jiġu affettwati anke l-infermieri, it-tobba, l-qwiebel u l-professjonisti kollha f'Mater Dei.